Għaddew kważi 40 sena mill-att erojku ta' Paul Cremona meta propju fis-26 ta' Diċembru tal-1984 b'kuraġġ kbir kien rema bomba fuq il-blat wara li kien induna li kien hemm individwi li poġġew bomba taħt it-tarax tal-każin tal-Partit Nazzjonalista f'San Ġiljan. Ħafna jirrakkontaw kif dakinhar huwa kien ra xi ħaġa suspettuża taħt it-tarax tal-każin tal-Partit Nazzjonalista. Cremona ħar riskju u tefa' l-bomba fuq il-bajja ta' quddiem il-każin u fi ftit minuti wara kienu nstemaw l-isplużjonijiet li dwew minn San Ġiljan sal-Balluta. It-tlieta filgħodu il-Partit Nazzjonalista fuq inizjattiva tal-kandidat Peter Aġus fakkar l-att erojku permezz ta' plakka kommemorattiva li saret mill-artist Indri Attard fil-promenade ta' San Ġiljan, viċin il-post fejn Pawlu kien rema din il-bomba. Peter Aġus saħaq li Pawlu Cremona salva lil pajjiżna minn paġna mudlama oħra fl-istorja politika tagħna, salva lil ħafna nies li saru l-ġenerazzjoni li kontribwixxiet għall-iżvilupp tal-pajjiż. Kien għalhekk li wara laqgħa li kellu mat-tifel ta' Cremona u wara interess f'dan l-episodju u ħall inizjattiva li jagħmel il-parti tiegħu biex ifakruh formalment bi plakka kommemorattiva fil-post fejn Pawlu salva l-ħajja ta' ħafna nies. Preżenti kien hemm ukoll Francis Zamid Dimek, l-eks Ministru Nazzjonalista, illi jirrakkonta l-esperjenza tiegħu ta' dak iż-żmien hekk kif hu kien preżenti fil-każin f'San Ġiljan biex jiċċelebra mal-membri tal-MZPN. Huwa spjega kif kuraġġ enormi Pawlu mingħajr ma ħassibha darbtejn qabad u waddab il-bomba. Fil-waqt li jirringrazzja lil Pawlu Cremona tal-att erojku tiegħu huwa fakkar li l-awtoritajiet dakinhar arrestaw lil Pawlu, mhux lil min kien responsabbli għal dik li kienet ser tkun traġedja kera. Min-naħa tiegħu it-tifel ta' Pawlu Warren Cremona sostna li dan huwa episodju li jġib miegħu weġa għaliex ġustizzja baqgħet ma saritx tant li missieru spiċċa arrestat għal xejn. Weġat nispera li ħadd ma jgħaddi minnhom għax inti kollok stampa quddiemek ta' missier eżemplari mill-banda l-oħra xi ħadd qed jakkużah li għamel xi ħaġa ħażina meta nafu li ma kienx xi ħaġa ħażina, anzi salva 80 ruħ. Mhux illum qed nara wkoll tfal ta' dawk in-nies li kienu hawnhekk dakinhar. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech, akkumpanjat minn Anne-Marie Grech, ukoll kien preżenti u sellem il-memorja ta' Pawlu Cremona. Bernard Grech saħaq li Cremona għamel qatt ta' altruiżmu, karatteristika li ħaddan il-Partit Nazzjonalista, u ddeskriva din il-ġenerazzjoni bħala nies li kellhom imħabba lejn il-pajjiż u lejn dawk ta' madwarhom. Preżenti għaċ-ċerimonja ta' tlieta filgħodu kien hemm is-Segretarju Ġenerali Michael Piccinino, diversi deputati tal-Partit Nazzjonalista, diversi kunsilliera ta' San Ġiljan, kif ukoll bosta minn dawk li jgħixu din il-ġrajja kera ta' snin 80.